Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-aqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Eżis nagħtikom merba għal din il-quddies għal din l-Ewkaristija llum fiċ-ċelebrazzjoni solenni tal-qalb imqazza ta' Ġesu. Hija l-qalb li wrietna l-imħabba tal-Alla għalina. Illum huwa l-ewwel ġimgħa tax-xahar ukoll. U kif inhi x-xewqa ta' Monsignor u fillum hekk niftakru ntolbu mod speċjali għal grazzja tal-ġenerożità fil-vokazzjoni saċerdotali u reliġjuża. Jew ħuti narfu ħtijiet naħalli kif jixra niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena tnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, bil-ħallejt mirijieti, ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġni lill-anġlu bil-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dubitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Glorja lil Alla fil-ori ta' smewit u paċi fl-art li bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuħġi. Irradulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla sultan tas-sema. Alla missier li tista' kollox. Mulej Ibn waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf tal-Alla bin il-missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qattalb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla, int fil-ħnina tiegħek oġbok tiftħilna t-teżori bl-aqjies ta' mħabtek fil-qalb ta' ibnek midruba bid-nubitna. Għamil minn qalbna natuħ xieda tal-ħajr u l-qima tagħna billi nagħmlulu tpattija xierqa għal-imħabtu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla, għal dejjem, ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Osea. Dan jgħid il-mulej. Meta kien tfajjel Iżrael ħabbejtu u mill-Eġittu sejjaħt il-libni. Kont jien lill-Efraim għallimtu jimxi, irfajthom fuq dirajja, iżda huma marfux kemm kont ħadd ħsiebhom. Biħbula tal-bnedmin jinġbitthom, brabtiet ta' mħabba, u kont għalihom għal min jerfa' tarbija ma' ħaddejh u leha imil jitmaħħa. Daret għalija qalbi, tqanqlet bil-bosta ħnienti. Le, ma nħaddimx il-korla imħeġġa tiegħi. Le, ma nerġax inġib fix-xejn l-Efraim, għax Alla jien u mhux bniedem. Jien f'nofsok il-qaddis, jien li ma niġix biex neqret. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lil Alla. Kolkom ferħana timlew l-inma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Kolkom ferħana timlew l-inma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Ara, Alla is-salvazzjoni tiegħi. Jien nittama u ma jkollix miexiex nibża, għax qawwieti u għanieti u l-mulej. Għalija sar is-salvazzjoni. Kolkom ferħana timlew l-inma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Flimkien? Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Roddu ħajr lil-mulej, sejħu ismu, għarfu lil-ġnus bl-emejjel tiegħu,
Xandru li jismu huwa filgħoli, flimkien, kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Għannu lil-mulej għax għamel ħwejjeġ kbar. Ħajkun dan magħruf mal-art kollha. Aqbeż bil-ferħ, Anni, inti li tammar f'Sion, għax kbiru f'nofskok il-qaddis ta' Iżrael. Flimkien, kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. It-tieni qari. Qari mill-littra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesin. Ħuti, li l-iżgħar fost il-qaddisin kollha, ingħatat li din il-grazzja li nxandar fost il-pagani l-Evanġelu tal-għana ta' Kristu, għana li jebda moħħ ma jista' jifmu u li noħroġ għad-dawl quddiem kulħadd kif Alla temm il-pjan tal-misteru li kien moħħbi sa minn dejjem falla li ħalaq kollox. Bekk l-erf ta' Alla, erf ta' kull xorta ta' mezzi, ikun issa marraf permezz tal-Knisja lill-prinċipati u lis-setat tas-sema, skont il-pjan li hu kien fassal sa minn dejjem fi Kristu, Sidna Ġesu Kristu. Bih aħna għandna l-ħila nersqu permezz tal-fidi tagħna fih. Għalhekk jien ninżel arkubtejja quddiem il-missier li minnu tieħu isimha kull familja fis-sema u fl-art. Biex skont il-għana tal-glorja tiegħu jagħtikom li bil-qawwa tiegħu permezz tal-Ispirtu tiegħu tissaħħu fil-bniedem tal-ġewwa u li Kristu jammar f'qalbkom permezz tal-fidi biex tniżlu l-eruq tagħkom fl-imħabba u fuqha tibnu ħajjitkom. Bekk tkunu tistgħu tifhmu flimkien mal-qaddisin kollha x'inhu l-wisa u t-tul, il-għoli u l-font tal-imħabba ta' Kristu. Tarfu kemm din l-imħabba ta' Kristu tisboq kull erf biex timtlew bil-milja kollha ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Ħudu fuqkom il-madma tiegħi u talmu minni għaliex jiena ta' qalb ħelwa u umli. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. Billi kien jum it-tħejjija tal-għid. Il-Lut ma ridux li f'jum is-sibt l-itzma jibqgħu fuq is-salib għax dak is-sibt kien jum solenni għalihom. Talbu mela lil Pilatu biex jiksrulhom riġlejhom u jneħħu l-itzma. Għalhekk ġew is-soldati u kisru riġlejn tal-ewwel u tat-tieni wieħed li kienu msalbin miegħu. Iżda meta waslu għal Ġesu billi raw li kien diġà mejjed ma kisrilux riġleh. Madankollu wieħed mis-soldati nifidlu ġenbu blanza u minnu fih ħareġ demm u ilma. Dan xedu minn rabajnieh u x-xhieda tiegħu hija minna. U jaf li qed jgħid il-verità biex intom ukoll temnu. Għax dan ġara biex isseħħ l-Iskrittura li tgħid ebda waħda minn għadmu maqasmulu u hemm ukoll kitba oħra fl-Iskrittura li tgħid huma għad iħarsu lejn min nifdu. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Ekku kemm qawwi il-kliem, il-konklużjoni tal-Vanġelu tal-lum meta San Ġwan qed jgħid dan il-kliem. Dan qed jiġdu minn rabajnieh. Ġwanni kien għadu kif ra ix-xena tal-mewt tal-mulej Ġesu fuq il-Kalvarju.
Rabajneħ ukoll wieħed mis-soldati li jinfet l-Ġesu l-ġemb ta' Ġesu blanza u minnu ħareġ dem u ilma. Ek din il-frażi tfakkarna fl-innu sabiħ li nkantaw l-aħħar qatra ta' demmek tajtilna. Tana kollox, tana kollox. Għalhekk illum is-solennità tal-qalb ta' Ġesu turina eżattament il-ġenerożità ta' Alla. Tana kollox, saħansitra l-aħħar qatra ta' demmu. U allura din il-festa tal-lum, dis-solennità tal-lum, m'għandi tkun sempliċement solennità ta' devozzjoni, imma kif jallimna l-Papa Benedittu jgħidilna din l-imħabba ta' Ġesu għandha tkun il-modell ta' kif aħna għandna nħobbu lil xulxin. U għalhekk illum fil-versett tal-Evanġelju qrajna hekk. Talmu minni għax jiena ta' qalb ħelwa u għomli. Talmu minni. Illum eżis mistednin li mmorru l-iskola ta' Ġesu. Aħna meta morru l-iskola nitalmu affarijiet ġodda, nitalmu suġġetti. U għalhekk illum sa Mattew f'din is-silta tgħidilna lil mulej tgħidilna talmu minni. X'se nitalmu minnek mulej? Il-qalb ħelwa u għomli. Ħenjin ta' qalbhom ħelwa. Hija waħda mill-beatitudnijiet li wkoll anke jagħtina San Mattew fl-Evanġelju tiegħu. Talmu minni għax jiena ta' qalb ħelwa u għomli. Allura meta nitalmu minn għandu li jkollna dawn iż-żewġ valuri li tant huma importanti, meta nitalmu dawn iż-żewġ valuri, allura iva nibdew nixbħu l-imħabba ta' Alla għalina. Talmu minni għax jiena ta' qalb ħelwa u għomli. Illum nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard. Dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. F'Morej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla. Imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul. Natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-sera tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina, bat taħt Ponċi Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-wiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq l-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel mill-ħajjin u mill-mejtin. S-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispiritu Santu mulej li għat il-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li jum weġġa' flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti fi knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubit, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. U teżis, fil-waqt li niċċelebraw l-imħabba ta' Kristu għalina fuq is-salib, jew irresqu t-talbiet tagħna quddiem il-Missier tal-ħniena u Alla ta' kull faraġ u nitolbu flimkien Sultan ta' mħabba bla qies ħenna lina. Sultan ta' mħabba bla qies ħen għalina. Għall-Knisja sabiex tkun sinjal tal-imħabba ta' Kristu permezz ta' fejqan fl-Ispirtu għal kull bniedem nitolbu. Sultan ta' mħabba bla qies ħen għalina. Għal-bnedmin li tilfu is-sens tal-imħabba, għal dawk l-mibeda tweqbsilhom qalbhom nitolbu. Sultan ta' mħabba bla qies ħen għalina. Għal-midinbin biex jersqu bil-fiduċja lejn Alla li hu Missier ħanin u jsibu l-paċi tal-qalb fis-sagrament tal-maħfra nitolbu. Sultan ta' mħabba bla qies ħen għalina. Għat-talb tal-familja mqazza ta' Nazaret nitolbuk mulej sabiex il-familji tagħna jkunu skejjel ta' ħlewwa u mħabba nitolbu. Sultan ta' mħabba bla qies ħen għalina.
Nitolbuk ukoll mulej għaż-żgħażagħ tagħna, ħalli jkunu ġenerużi għas-sejħa tiegħek u ma jibżawx jgħidulek iva fis-sejħa li tagħmlilhom. Nitolbu. Sultan ta' mħabba blaqis ħen għalina. Għalina biex nixorbu mill-milja ta' Kristu li fuq is-salib nissilna fl-ilma u fl-ispirtu u fl-Ewkaristija jitmana il-ġisem u d-dem tiegħu. Nitolbu. Sultan ta' mħabba blaqis ħen għalina. Missier ta' tjieba u ħlewa bla tarf, għatina li nixorbu mill-qalb ta' Kristu minn fuq is-salib l-arfin sħiħ ta' mħabtek għalina biex niġġeddu bl-ispirtu qaddis tiegħek u nwaslu lil ħutna l-fidwa tiegħek bl-istess Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom kun joġob lill-Alla l-missieri jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Ħares mulej lejn l-imħabba bla qies tal-qalb ta' ibnek il-għażiż biex is-sagrifiċċju li ser innofrulek ikun joġbok u jpattilek għal ħtijietna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżoħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla tariem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U meta ntrefa fuq is-salib b'imħabba tal-għaġeb talilu nnifsu għalina. Min ġembu minn fut xerret dem u ilma u ħarġu s-sagramenti tal-Knisja biex il-bnedmin kollha jinġibdu lejn il-qalb miftuħa tas-Salvatur u kollhom ferħani jimlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewit. Imbirek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fil-għola ta' smewit. Qaddis tas-sew int mulej. Inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex rajħibati ħa il-ħobs ratti l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi, reġarat il-ħajr,
tali d-disċipli tiegħu qal. Ħudu ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqal dejjem, id-demm li jxxeret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubit. Imbagħad qalilhom, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mew tijak, mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tijak, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rodulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Weta' fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-kol itolbuk. Għatelinna wkoll il-wir tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omma Alla Marija, ma' raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostlu l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jiena talilek għalla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġuħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu ħuti kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatik, ikun tritin kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru lil-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġri, iżda ħlisna minn kull deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu laqda li inti trid fiha, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu bil-qalb il-paċi l xulxin. ħaruf talla. Li tneħħid nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħid nubit tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mlej, ma jissoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jitbiss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għamil mulej li s-sagrament tal-imħabba tiegħek iħeġġiġna b'imħabba qaddisa ħalli li nġibdu dejjem iżjed lejn ibnek u nitalmu naraw lilu fħutna u li jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Imbirku lil-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Nixtiequ nafżawkom li nhar il-Ħadd li ġej il-Quddisa tad-9:09 ta' filgħodu mhux se tixxandar fuq TVM iżda fuq TVM News Plus. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.
Illum kien moment ieħor importanti f'mixja li bdejna issa ilha għaddejja madwar daw l-aħħar 4 snin fejn qed nippruvaw li daw kollha li b'xi mod għandhom x'jaqsmu mal-vokazzjonijiet nippruvaw li naħdmu iktar flimkien u li anka nippruvaw li l-ewwel aħna stess nirċievu daqsxejn formation u flimkien nippruvaw naqraw is-sinjali ta' żminijiet. Hemm diversi forsi sfidi ġodda manka opportunitajiet li rridu nagħtu iktar kasom. Fost l-oħrajn issemmit ħafna pereżempju l-lingwa li aħna rridu nużaw jew li nbidlu biex nikkomunikaw iktar ma' dawk li minnhom il-mulej se jkun qed isejjaħ li nifhmu anke l-kuntest u l-kultura li huma jgħixu fih u li naraw ukoll kif nistgħu naħdmu iktar flimkien. Hekk jidher li forsi din fil-passat ma kienx qiegħda ssir biżżejjed u issa jsuqbilna flimkien li tajjeb li aħna naħdmu flimkien kollha kemm aħna għaliex flimkien ukoll nkunu xhieda tajba għal dawk li l-mulej qiegħed isejħilhom għal din il-ħajja partikolari jew din is-sejħa partikolari hekk huma hopefully b'dik ix-xhieda li jaraw jitħajru wkoll li jgħidu iva s-sejħa li qed jagħmlilhom il-mulej. We were talking about vocation in the Church of Malta. Vocation we always talk about not just priests and religious, but also vocation to married life, to the single life, how we can follow Jesus more closely. And I just saw so much enthusiasm among the religious to work together, to do better, to learn how to communicate with the newer generations, with the younger generations, and to really bring God into their lives and to serve the church and the local community. Fl-isem tal-Missier u tal-Iber u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' tal-tana, eħlisenna u jafmana. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem, u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Maria Santissima urina l-inti omna, għalik jisma' tal-tana. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dubitna, eħlisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnena tiegħek. Nikkonsidraw illum u nitolbu il-misteri tad-batija. L-ewwel misteru. Meta Sida Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni flor tal-Ġetsemani u wara l-ere tad-dem. Missirna li inti fis-smawiet kun imqaddes ismek tidi saltnatek, kulli tridin kif fis-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna dubietna bħalma nafru lil-minu ħati għalina. La ddaħalniex fit tiġrib, iżda ħlisna minn kull deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi bimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi bimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi bimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi bimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi bimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi bimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi bimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi bimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina midinbin,
issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. It-tieni misteru tal-batija. Nikkonsidraw meta sin Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missirna li inti fis-smawiet ikun imqaddes ismek tiri salt natik. Ikolli tritint kif fis-sema jgħida fl-ard. U biżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna, palma nafru l-menu ħati għalina u la daħalnix fit-tiġrib iżaħlisna minn kull deni. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek. Imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek. Imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek. Imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek. Imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek. Imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek. Imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek. Imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek. Imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. It-tielet misteru tal-batija. Nirriflettu. Meta Sidna Ġesu Kristu kien inkoronat bix-xewk. Missirna li inti fis-smawiet ikun imqaddes ismek tiri salt natik. Ikolli tritint kif fis-sema jgħida fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-nubietna bħalma nafru l-menu ħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib iżaħlisna minn kull deni. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek. Imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek. Imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek. Imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek. Imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin,
issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem, u jeqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Ir-raba misteru tal-batija. Meta Sidna Ġesu Kristu kien mobi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missirna li inti fis-smawiet ikun imqaddis ismek tili salt natek, ikolli tritint kif fis-sema ikda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dobietna bħalma nafru l-menu ħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull deni. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem, u jeqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-ħames misteru tal-batija, meta Sidna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missirna li inti fis-smawiet ikun imqaddes ismek, tili salt natek, ikolli tritint kif fis-sema ikda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dobietna bħalma nafru l-menu ħati għalina,
u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull denja. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlab għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlab għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlab għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlab għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlab għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlab għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlab għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlab għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlab għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlab għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Regina, sliem għalik Sultana, om tal-ħnina, ħajja, l-ewwa u tamatana, sliem għalik li l-ek ngħidu. Għaliex aħna turufnatu li teba, li l-ek nitniedu, aħna li nibkun nolfu f'dan għal-wit ta' dmuħ. Ija mela avukata tagħna, dawar lejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan it-turufnament il-Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o Ħanina, o Pija, o Helwa, o Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa. Missirna li inti fis-smawiet kun imqaddes ismek tiri saltnatek. Ikolli tritint kif fis-sema jgħda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-dubietna palma nafru l-menu ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull denja. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlab għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwiet tal-Purgatorju. Għatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistriħu fil-paċi. Amen. Litanija tal-Madonna. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħen għalina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħen għalina. Spiritu qaddis Alla. Ħen għalina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħen għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Om Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbit. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba.
اطلب علينا tal-aġeb, اطلب علينا tal-pariri tajjeb, اطلب علينا ta' min ħalaqna, اطلب علينا ta' min salvana. اطلب علينا Xebba kollokal, اطلب علينا xebba li tisħu kull ima, اطلب علينا xebba li tisħu kull foħrija, اطلب علينا xebba kollok seta, اطلب علينا xebba kollok ħnina, اطلب علينا xebba dejjem marbuta malla, اطلب علينا mera tal-dusija, اطلب علينا tron tal-erf, اطلب علينا bidu tal-ferħ tagħna, اطلب علينا amara tal-Ispirtu Santu, اطلب علينا amara ta' kull grazzja, اطلب علينا amara ta' kull tieba, اطلب علينا warda mistika, اطلب علينا torri ta' David, اطلب علينا torri tal-Avorju, اطلب علينا dar tad-deb, اطلب علينا arka tar-rab tal-ġdida, اطلب علينا bib tas-sema, اطلب علينا kewkba ta' filgħodu, اطلب علينا saħħa tal-morda, اطلب علينا ken tal-midimbin, اطلب علينا faraġ tal-migranti, اطلب علينا faraġ tal-imniktin, اطلب علينا għajnuna tal-insara, اطلب علينا sultana tal-anġli, اطلب علينا sultana tal-patriarki, اطلب علينا sultana tal-profeti, اطلب علينا sultana tal-apostli, اطلب علينا sultana tal-martri, اطلب علينا sultana tal-konfessuri, اطلب علينا sultana tal-veġni, اطلب علينا sultana tal-qaddisin kollha, اطلب علينا sultana mnisla minn arla u teba, اطلب علينا sultana imtella s-sema, اطلب علينا sultana ta' Rożarju Mqaddes, اطلب علينا sultana tal-familja, اطلب علينا sultana tal-paċi, اطلب علينا ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, اغفرنا نطلبوك مولاي ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, اسمعنا نطلبوك مولاي ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, هن علينا itlob għalina għaddisom malla, biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatilinna għaddijatijek muli għala nitolbuk, li ngawdu dejjem is-saħħa tal-ruħu tal-ġisem, u bl-interċezzjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusin mid-dweja ta' issa, u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-tabida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Iraznu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost il-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti żjiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slem għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Veġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, اطلب علينا San Sebastian Martri, اطلب علينا Santu Rocco, اطلب علينا San Paul Missirna, اطلب علينا San Publio, اطلب علينا San George Preca, اطلب علينا Beatu Nazio Falzon, اطلب علينا Beata Adeodata Pisani, اطلب علينا intom għaddisin protetturi tana. اطلبوا لله علينا. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb
ħallejtilna tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nżolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem quddiem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda, dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għall-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek l-Kbirhom Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tlog glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbierek San Giuseppe Parus Kastissimu tagħha, imbierek Alla fl-Anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.